Mhux se naċċetta sitwazzjonijiet fejn il-gvern ikun imminat minn nies li m'għandhomx għal qalbhom il-progress tal-pajjiż. Din kienet reazzjoni tal-Prim Ministru Joseph Muscat wara li fil-ġurnal it-Torċa kien żvelat każ dwar persuni f'awtoritajiet li kienu qed jgħaddu informazzjoni lill-Oppożizzjoni qabel ma tasal ant il-gvern. Dawn in-nies forsi kienu qegħdin jaħsbu illi il-gvern mhux qed jinduna b'dawn l-affarijiet u forsi tant kemm rabbew f'konfidenza li issa inqabdu weħedhom. Daħlu għal sitwazzjoni fejn huma stess inkriminaw lilhom infushom tant kemm rabbew konfidenza li minn għalihom ħadd ma jista' għalihom. Saħaq li s-sitwazzjonijiet bħal dawn huma inaċċettabbli. Aħna nimxu b'korrettezza, nagħtu ċans il kulħadd, imma mhux ħanaċċetta sitwazzjonijiet fejn il-gvern ikun imminat minn nies illi m'għandhomx għal qalbhom illi jimxil qoddim il-pajis m'għandhom għal qalbhom biss interessi partiċjali. Sostna li dan il-gvern se jkompli jaħdem ma' kull min huwa ta' rida tajba. Madankollu saħaq dwar il-bżonn li din ir-rieda tintwera mhux biss mill-gvern iżda wkoll min nies involuti. Din il-minoranza żgħira imma li issa inqabdet bil-fatt għax forsi kien minn għalija li mhux qegħdin nindunaw x'qed jiġri u issa inqabdu waħedhom dawn bla dubju irridu jerfgħu ir-responsabilità tal-emil tagħhom kemm huma stess bħala uffiċjali pubbliċi kif ukoll l-oppożizzjoni li qed tinqeda b'dawn it-tip ta' metodi.